Nilqakom lura magħna l-aħħar parti ta' dan il-programm. Ħanibdew billi nurukom dawn il-filmati. Dawn huma filmati illi joħduna lura għal dak illi seħħ il-bieraħ fħal Qormi. Hemmhekk qegħdin taraw il-xena illi sab il-kru ta' dan l-istazzjon malli wasal fħal Qormi wara l-inċident tal-bieraħ fejn raġel weġġa waqt li kien qiegħed intlaqat minn karozza meta kien qiegħed miexi għall affarijiet tiegħu fuq il-bankina. Ir-raġel kif anke spjegajna l-bieraħ f'dal programm għandu 60 sena u huwa minħal Qormi stess. Jiena qabel ma dħalt tal-programm illum għamilt kuntatt ukoll mal-pulizija fejn ikkonfermaw li r-raġel jinsab ir-raġel li weġġa jinsab f'kundizzjoni stabbli u għadu rikoverat fl-ITU. Se nilqa' miegħi fl-istudju lil Marja Kuxkieri. Marija hija l-persuna illi kont fil-post inti u tajt l-ewwel għajnuna lil dan ir-raġel. Qabel xejn, grazzi ħafna tal-li ngħaqad magħna. Nirringrazzjak tal-istedina l-ewwel ħaġa. Kif anka nerġa' nara r-ritratti wkoll li sek tajt il-lallu possibbli speċi. Spjega għandna x'ġara l-bieraħ, inti kont tissuq x'hekk. Da basically wara ġurnata skola u affarijiet u hekk kont miġbur mal-familja tiegħi ħammorru lura lejn id-dar u f'ħin minnhom għaddejna l-affarijiet tagħna u f'ħin minnhom it-triq ta' aħna konna tinsu fuq in-naħa ta' slow lane u fuq in-naħa tal-fast lane filli qegħdin għaddejn għall-affarijiet tagħna u f'ħin minnhom naraw daħna letteralment u il-ħoss tal-impatt, ġifieri ma nafx eżatt kif u x'ġara eżatt għax tant kemm ġew affarijiet f'sekondi. U x'għamil dak il-ħin malli rajt li kien saħħet ħabta ftit warajkom? Onestament dak il-ħin jiena ksaħt ġifieri u letteralment waqaft ġifieri u kelli noħroġ mill-karozza għax ma flaħx inkompli bit-triq lura lejn id-dar. Allura jiena u taf kif jisek meta tikkalma u hekk. Rajt bdejt nara li l-impatt kien vera qawwi u inti tfajt mal-ġemp kont tispjegali, ħriġt mill-karozza. Eżatt, u mort biex nara jekk ħabba li kif qed ngħidu l-impatt kien qawwi, mort nara forsi kien hemm xi ħadd weġġa. U inti mort ħalli anke nispjegaw lit-telespettaturi tagħna għaliex għal dawn l-aħħar snin kont qiegħda tipprattika u tieħu taħriġ anke f'dak li għandu x'jaqsam first aid, l-ewwel għajnuna. Eżatt. U xejn, ovvjament min kien qed jisu il-karozza ma ġralu xejn, però mbagħad ftit wara nies li kienu diġà bdew jinġabru ħdejn l-aċċident qalu li kien hemm raġel maqbud bej il-karozza u l-ħajt. X'għamil dak il-ħin Marja, spjegana. Inti tipprova l-ewwel ħaġa l-affarijiet li isek ix-xena li rajt ta' dar raġel li letteralment minn irkobtu l-isfel letteralment mixed idem kienu, ġifieri wara ma tkun tixtieq għal il-ħadd taħseb wara raġel ta' dik l-età u li eventually qed jibgħati u għadu qed jisofri salhom il-ġurnata. Inti kont qed tgħidli li studjajt ħafna u tallimt ħafna ma din kienet l-ewwel okkażjoni fejn ġejt fis-sija tal-prova u bħal speċi stajt kienet l-ewwel okkażjoni fejn stajt tagħti l-ewwel għajnuna u tipprattika dak illi għal dawn is-snin ilek titgħallem. Eżatt. Xwili illum kważi illum għalaqt l-4 snin li konti nistudja fuq daw il-health and social care. U f'daw l-4 snin, dawk l-4 snin il-bira waqt li qed nipprova ngħin lil dar raġel kelli nitfa' dak l-4 snin f'5 minuti
biex niprova. U inti gradwajt illum mill-MCAS, ħaġa nawgurawlek. Grazzi. Il-bieraħ ktibt fuq il-Facebook page tiegħek qed jiena inħoss nikburija li kont kapaċi insalva l-ħajja ta' dan ir-raġel. Għax, onestament, inti normalment jisek titallem kem titallem, jisek dejjem vantaġġ għalik, però mbagħad meta tiġi għar-realtà tal-ħajja jisek tagħti dak jiena dak il-ħin xtaqt u li eventually il-ħadd l-antija illi minn dak li studjajt u mill-ftit li kelli provajt ngħin il-ħaddieħor biex illum il-ġurnata nista' ngħid illi qed nirringrazzja l-Alla ġifieri li r-raġel qed jaqleb għall-aħjar illum il-ġurnata. Din dan l-inċident tal-bieraħ x'impatt ħalla fuqek? Le ħalla ħafna impatt għaliex għalija hija it's a wake up call milli l-wan isek issu iktar jew meta tkun ħatiħu deċiżjoni taħsibha darbtejk mhux tlieta. U plasek jisek ix-xena jisek diffiċli biex tneħħiha ċumbum. Ġifieri onestament kif qedlek qabel ma bdejna. Malli nibda eżempju nibda nisma' ċertu ħsejġ ta' ambulanzi u affarijiet għadni qed nibża li taf kif isek il-ħsejs tal-ambulanzi u l-affarijiet qed nillinkjhom mal-affarijiet li għaddejna l-bieraħ minnhom. Inti salvajt u tajt semmek biex dar raġel salva l-bieraħ. Tixtieq tiltaqa' miegħu jkollok opportunità? Onestament why not? I mean, tajjeb illi taf kif isek tajdlu mhux biex tagħmel mhux biex turi x'għamilt jew x'm'għamilx, però li għalija taf kif isek tħossok burija, I'm speechless ħabba l-fatt illi tant kemm għamilthom l-affarijiet fast illi nies fuq il-post stess illi wara li tajt l-ewwel għajnuna lil dar raġel speċi kieku ma kontx dak il-ħin dak il-mument kieku seta' l-raġel seta' tilef ħajtu. Ġifieri kif tajt Sodisfazzjoni jekk inti tiltaqa' ma' dal-persuna u jkollok ċans anke tara kif inhu u tara l-progress tiegħu bla dubju jkun sodisfazzjon li inti tajt il-kontribut dak il-ħin għaliex insertajt kont għaddejja hemmhekk imma tajt il-kontribut sabiex dan fil-verità salva ħajtu u xek. Eżattu. Aħna ningrazzjawk ħafna. Jiena inwedek anke fisem it-tim tal-programm tagħna li se nagħmlu minn kollox biex kemm jista' jkun malajr meta dar raġel jaqleb għall-aħjar inkunu nistgħu nlaqgħu miegħu. Grazzi ħafna Marja, ningrazzjawk tal-li kont magħna.